Fid-9 ta' Ġunju tas-sena li għaddiet, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ħabbar ir-raba' proġett ta' Gvern Nazzjonalista l-White Rocks fi żmien 15-il sena. Proġett li kellu jikkonsisti f'investiment ta' 200 miljun euro fil-waqt li joħloq impjiegi ġodda. F'dan il-proġett iridu jinħolqu tal-inqas 800 impjieg ġdid. Dakinhar il-Prim Ministru kien qal li n-negozjati dwar dan il-proġett kienu għadhom għaddejjin. 16-il xahar wara l-Ministru Dolores Cristina fil-Parlament reġgħet qalet l-istess u dan fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari ta' Chris Saġus. Kif qegħdin taraw il-proġett tal-White Rocks għadu ma mmaterjalizzax. F'dawn l-aħħar 16-il xahar ix-xogħol li suppost kellu jibda mill-aktar fis possibbli baqa' ma bediex għal skont il-Gvern in-negozjati għadhom għaddejjin. Ta' meta f'Ottubru tas-sena l-oħra l-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien qal li l-istess negozjati kellhom jintemmu f'temp ta' ftit ġimgħat. Il-proġett tal-White Rocks kellu jservi ta' dar għal 40 dixxilpina sportiva, House of Sports, ċentru ta' xjenza sportiva, kulleġġ sportiv u park għall-familja.